Hekk kif tħabbar il-mewt tal-Papa Franġisku, issa jingħata bidu għal proċess fil-Knisja Kattolika li jwassal għal ħatra tas-suċċessur tiegħu fejn l-ewwel pass ikun il-funeral. Kellimna ma' Frank Zammit, ambaxxatur Malti għas-Santa Sede fejn dan spjega l-proċess jitlu fis-seħħ. Hekk kif il-ġisem tal-Papa jitpoġġa ġo tabut taċ-ċipress, dan imbagħad jitpoġġa ġo ieħor tal-ħadid u mbagħad kif ukoll ġo wieħed tal-ballut. Fil-każ tal-Papa Franġisku huwa għażel li meta jmut jiddifhem f'debut tal-injam biż-żinku fejn imbagħad minflok se jitpoġġa l-wiriet tal-pubbliku fuq pjattaforma għolja, il-katavru se jkun espost tal-pubbliku f'debut miftuħ. Irrivoluzzjona anka il-proċess ta' difna ta' Papa, ġifieri ħafna mill-protokolli li kien hemm sal-aħħar Papa dawk waqgħu pereżempju ħajindifen f'debut b'saf wieħed. Fatt interessanti huwa li l-Papa Franġisku mhux se jkun qed tkun mitfun fil-Grotta tal-Vatikan bħalma huma mitfumin il-papijiet ta' qablu, però se jkun qed jindifen fil-Bażilika ta' Santa Marja Maġġore, waħda mill-4 bażilki papali ewlenin f'Ruma. Zammit semma kif il-fidili li se jkunu preżenti jsegwu l-funeral se jaraw xena mhux tas-soltu fejn se jaraw il-ħers titlaq bih. Kien iħobb imur ħafna hemm ħabba l-ikona is-Salus Popoli Romani, dik il-Madonna saħħa tar-Rumani li f'kull vjaġġ apostoliku qabel jibda wara li jispiċċa jgħaddi hemm qabel imur id-Domus Santa Marta, ir-residenza tiegħu, sabiex jirringrazzja l-Madonna. Dwar il-proċess, issa il-Kardinal Kevin Joseph Ferrell, il-Camerlengo, jikteb lill-Kardinali kollha biex imorru Ruma għall-funeral b'9 tiem u 9 tal-Papa minħabba li kellu rwol kbir b'talb speċjali għar-ruħu. Frank Zammit semma kif fl-istess ħin jibdew il-Kongregazzjonijiet Ġenerali tal-Kardinali. Hemm wieħed jibda jifforma l-ħsieb min jista' jiġi elett Papa. Għax hemmhekk il-Kardinali kemm dawk eletturi u kemm dawk li għal 80 sena jistgħu jidħlu għalihom u jibdew jiddiskutu il-Knisja fejn tinsab illum u l-Knisja fejn trid tittieħed, fejn titkompli it-triq il-proċess tagħha. Fejn tidħol l-għażla tal-Papa ġdid dan ikun elett mill-Kolleġġ tal-Kardinali bl-għażla ssir minn wieħed minnhom għalkemm jista' jinħatar ukoll Kattoliku Mammet. Fil-preżent naraw li mill-252 kardinal 138 huma eliġibbli li jvvutaw għall-Papa l-ġdid.